Il-kumpless tal-ex lokanda Ġerma Palace mill-ġdid jista' jerġa' jiġi ffaċċjat minn ordni ta' infurzar mill-awtorità tal-ippjanar. Dan wara li l-Qorti tal-Appell tat raġun lill-istess awtorità li kienet ħarġet din l-ordni ta' infurzar iżda twaqfet b'deċiżjoni tat-Tribunal tar-Reviżjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar. Issa d-deċiżjoni ta' dan it-Tribunal ġiet newtralizzata mill-Qorti tal-Appell biex bekk l-ordni tal-infurzar tista' tidħol fis-seħħ jekk tkun konfermata waqt seduta oħra tat-Tribunal fejn tingħata d-deċiżjoni finali. L-ordni ta' infurzar oriġinarjament kienet ħarġet fl-2016 abbażi li dan is-sit ilu snin abbandonat bil-konsegwenza li qed iħassar l-ambjent taż-żona u jpoġġi wkoll periklu. Deċiżjoni simili ttieħdet ukoll fil-konfront tal-ex kumpless tal-Mistra Village bil-qorti tiddikjara li l-ordni tal-infurzar fuq is-sit jiġġustifikata u tista' tinħareġ. Ġiet annullata wkoll deċiżjoni tat-Tribunal tar-Reviżjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar li kien waqqa deċiżjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar li fl-2016 irrifjutat permess għal kostruzzjoni ta' aktar minn 30 maħżen f'żona rurali u barra miż-żona tal-iżvilupp f'Ħal Kirkop. Dawn l-imħażen kienu se jokkupaw medda ta' 2800 metru kwadru fuq art ODZ fidejn Marco Gaffarena. Il-Tribunal ta' Reviżjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar ma kienx ippermetta wkoll lill-Awtorità tal-Ippjanar li tneħħi l-iskedar ta' żona fis-Siġġiewi magħrufa bħala ta' Dmejrek. Dan wara li l-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi kien oġġezzjona għal dan bit-Tribunali tieħ raġun u jiddikjara li l-Kunsill Lokali kellu jkun konsultat dwar dan. Is-Sindku Alessia Bsajla Żammit kienet iddikjarat din id-deċiżjoni bħala rebħa mhux biss ambjentali imma wkoll li tat importanza lil kunsill lokali. Madankollu d-deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell mill-ġdid tat raġun lill-Awtorità tal-Ippjanar bl-iskedar ta' din iż-żona mill-ġdid jinsab f'periklu.